Naxija tajba l-kulħadd, u grazzi tal-li ġejtu, nista' nifhem li kien ħafna minnkom huwa sagrifiċċju. Fadder Rodrik qalli li tista' dolodu stess għadkom kemm spiċċajtu l-eżerċizzi, ġifieri forsi uħud minnkom kontu wkoll involuti, attivitajiet kemm tal-parroċċa u kemm ta' madwar, insomma, ma hekk inħossni grat ħafna lilkom li ġejtu. Kif forsi tafu llum nista' nagħmel magħkom ħanaqsmu ftit ħsibijiet żgħar rigward ħsibijiet tal-Papa rigward il-familja. Mhux se ngħid kollox, kif tafu dal-Papa il-familja hija bħal papit l-oħrajn hija l-qalbu ħafna. Li se nagħmel huwa ntella biss xi ftit ħsibijiet biex nirriflettu fuqhom. Idealment ma tkunx biss sessjoni fejn tisimgħu lili u speċi, imma forsi jekk nistgħu naqsmu ftit dak li nkun qed ngħidu flimkien jew kolkom xi ħsieb, naħseb tajjeb li nagħmlu hekk. Nistgħu jew waqt li nkun qed nitkellmu jew inkella wara li lesti l-biċċa tiegħi speċi nistgħu nitkellmu. L-slides ħajkunu bl-Ingliż. Raġuni li minn barra li aħna qegħdin imma ovvjament jiena ħanitkellem bil-Malti, nimmaġan li kulħadd isegwini bil-Malti u vera. L-iskop li huma bl-Ingliż huwa biex minħabba li kif tafu qegħdin ukoll nistreamjaw fuq YouTube jista' jkun hemm xi persuni li għall-inqas jekk ma jifhmux dak li nkunu qegħdin ngħidu bil-kliem ikun jistgħu jsegwu bil-slides tagħna. Okay? Forsi nibdew b'talba flimkien, sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu Amen. Hekk nixtieq li din it-talba nofruha kemm għall-familji tagħna, speċjalment hawnhekk Witilajn, u kollha l-paċi fid-dinja. Kif tafu bħall-imġiema l-Papa se jikkonsagra lill-Ukrajna, lir-Russja u l-pjata d-dinja l-qalb imqazza ta' Marija, u aħna wkoll hekk naħseb tajjeb li naqdu mal-Papa biex nitolbu għall-paċi mhux biss fl-Ukrajna, ma anke f'ħafna pajjiżi oħra fejn għaddejja l-gwerra u fejn hemm ħafna sofferenza. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imberek li frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Tajjeb, li ma għamilx forsi ma introduċejx ruħi qabel ma tlabna flimkien, jien jisimni Ġezmon Xkembri, raġel miżewweġ, fil-jiem li ġejjin ħanalqu 28 sena miżewġin, u li ta' żewġ titfal u anka nannu ta' wieħed, jiena ngħid nannu ta' tnejn, għax it-tieni wieħed kalla jrid jew it-tieni waħda dalwaqt nilqgħu fostna wkoll. Ovvjament edha maħna u koll. Jina bħala xogħol tiegħi bħala professjoni jina social worker, ġifri li bda l-aħħar 30 sena l tal-li ħdimt fil-qasam tad-droga u l-alkohol. Imma wkoll tinteressa ħafna teoloġija, l-Knisja, u dan l-aħħar ukoll kont qed nagħmel ukoll xi ftit studju tiegħi fit-teoloġija wkoll. Ġifieri qisu li se nagħmel nipprova nlaqqa kemm l-esperjenza tiegħi bħala raġel miżewweġ u missier ta' żewġ titfal u nannu. Kemm l-esperjenza tiegħi fix-xogħol bħala social worker li ħdimt ħafna wkoll mal-familji u wkoll xi ħsibijiet minn dak li qed nirrifletti fuq bħalissa fl-istudji tiegħi wkoll. Mela, kif għadna ħan nitkellmu ftit fisu fuq ħsibijiet tal-Papa fuq il-familja. Bissat meta kont bdejt nippreparat qabel ma nitkellmu ftit fuq il-Papa u xi jgħid fuq il-familja. Għaliex ma l-ewwel ma nippruvawx nifhmu ftit fejn hi l-familja Maltija. U l-iskop li qed nagħmlu mhux biex ngħidu kemm konna aħjar meta konna nar, mhux dak l-iskop. Imma biex nippruvaw nifhmu dak li jgħid il-Papa. Il-Papa jgħid għandna bżonn inħarsu mod ġdid lejn il-familja. Minn hekk għandna bżonn inħarsu mod ġdid lejn il-familja, ma nistax jiena kif għadtilkom ħana 28 sena miż-żewweġ nibqa' nifhem il-familja tat-tifel tiegħi li żewweġ sentejn ilu bl-istess mod kif kont nifhimha meta żewwiġt jien 28 sena ilu. Malta nbidlet.
il-familja Maltija tbidlet. U allura ħsibt li forsi għal-bidu nitkellmu ftit bliema mod imbdilna. Għaliex? Ħalli meta aħna niġu biex nirriflettu fuq nafusna, fuq il-familji tagħna, fuq dak li ħajt il-Papa, rridu nirriflettu b'dan il-mod ġdid. Jiġifieri nerġa' ngħid mhux se ngħidilkom biex nijjara ngħidilkom ara xaru każa fejn qegħdin, mhux dak il-skop, imma biex intikom ftit toma ta' kemm il-familja inbidlet anke f'pajjiżna. Ħanibdew ftit dawn huma musolot intaqalkom bin-numri, ġvera kjew jekk musammorru nlabu Super 5 waraw. Ma ħalli nrealizzaw naqra fuq xi qegħdin nitkellmu. L-ewwel waħda rigward popolazzjoni ta' Malta. Pereżempju, li bħala Maltin fl-2010 mhux qed nintgħidu żmien twil ilu, 12 sena ilu, minn popolazzjoni ta' 415,000 ruħ, 95.5 kienu Maltin. U barranin kienu biss 4.6%. 3 snin ilu minn il-popolazzjoni żdiedet 100,000, mhux xajta, jiġifieri f'9 snin il-popolazzjoni ta' Malta żdiedet 100,000, u minn dawn il-100,000 20% huma barranin. Nerġa' ngħid mhux qed ngħidlek biex ngħid ara kemm għandna barranin, imma żgur li l-impatt ta' nies li għandu ġej minn kultura differenti minn tagħna, nerġa' ngħid, mhux għandhom kultura ħar minn tagħna jew aħjar minn tagħna, għandhom kultura differenti minn tagħna. Din ħaġa fejn nifisha ħadd impatta ħafna wkoll fuq il-familja tagħna. Il-popolazzjoni Maltija f'9 snin żdiedet biss b'662 ruħ. Iġifieri mela qegħdin ngħidu żdidna bit-telf, Iġveri mela għara l-impatt ma kienx ġej minn twellidijiet, ma kien ġej minn affarijiet oħra. Fl-2011, l-average, l-età ta' meta kienu jiżżewġu tan-nisa kienet 29 sena u fuqhom. U tal-irġiel kienet 31 sena. Mela x'qegħdin ngħidu hemmhekk jidher allura li meta naħfu li il-realtà tal-fizjoloġija umana ħafna drabi il-pjanar tal-familja anka fiżikament jiġi qabel normalment, kif nafu il-bniedem fiżjoloġikament ikun preparat, ikun fl-aqwa tiegħu biex jifforma familja meta jkun fil-bidu tal-20 tiegħu. Malta, kellna nies li bħala average kienu qegħdin jiżżewġu ta' 31 sena. Implikazzjoni ta' dan jista' jkun li allura n-nies kienu qegħdin qed jgħixu flimkien mingħajr ma kien hemm żwieġ. Nerġa' ngħid mhux qiegħed niġġudika, qiegħed ngħid x'inhi r-realtà. U fl-2019 l-età average tan-nisa meta weldu l-ewwel weldu, mhux l-ewwel tarbija kien ta' 30 sena u nofs. Alright, ġifieri u dan żdied b'sentejn minn mill-2010. Ġifieri nerġa' ngħid, normalment allura din naraw li żdiedet ukoll l-età. Din hija l-familja Maltija nerġa' ngħid dak ir-raġuni. Nħarżu ftit lejn iż-żwiġijiet, kien hemm shift mill-2010 għall-2017 kien hemm shift fejn il-maġġoranza ta' żwiġijiet kienu żwiġijiet ċivili. Fejn sar 2010 maġġoranza kienu żwiġijiet reliġjużi, kien hemm dan ix-shift fil-mentalità. Issa biex inkunu ferm mhux kollha kienu koppji Maltin, imma fl-2017 kien hemm madwar 20% tal-koppji li żewġu ċivilment li kienu 2 koppji Maltin. Separazzjonijiet żdiedu wkoll kif qegħdin taraw hemmhekk u d-divorzi żdiedu minn 115 fl-2011 li kienet l-ewwel sena fejn Malta kienet daħlet il-leġiżlazzjoni tad-divorzju għal 500 fl-2016. Jiġifieri wkoll iż-żwieġ għadda minn din it-tip ta' bidla. Kif huma magħmulin id-djar tagħna bħala household mhux id-djar fiżikament?
li għedin naraw hemmhekk huwa li normalment il-household average, il-daqs tad-dar Maltija, huwa ta' 2.5 persuni, mhux ma jfissirx li 2.5, imma meta inti taqbad kemm il-households Maltin u tara kemm hemm nies jgħixu ġo fihom, jiġifieri dik hija l-iktar biex ngħidu hekk daqs tipiku. Meta taqgħod djar fejn qed jgħix persuna waħdu jew qed jgħixu żewġ persuni, dawn flimkien jiġu aktar minn nofs id-djar Maltin. Jiġu 54%. Bl-aktar vera huma d-djar fejn jgħixu tnejn, imma din nitkellmu fuq djar allura fejn qed jgħixu ftit persuni flimkien. Fl-2016 iktar bi 13% ta' djar tagħna kienu jgħixu persuni ta' 65 sena jew fuqhom, all right? Pal-anzjani għedhom. Li kienu one-person households. Fl-2020, 96% tal-missirijiet li kellhom tfal taħt 18 sena kienu jaħdmu. U wkoll 71% tal-ommijiet kienu jaħdmu wkoll. Din l-istatistika għamilta biex nirrealizzaw kemm fir-realtà allura x'kienet jiġri mit-tfal li bl-ebda mod ma ngħid ma għamilta biex ngħid tara kemm speċi, imma li l-familja Maltija nbidlet b'tali mod li issa fir-realtà kemm il-missier u kemm l-om u anke wkoll inħares il-familja tiegħi in-nanniet għadhom jaħdmu wkoll. Jiġifieri din hija realtà li mhux biss irridu ħarsu lejha soċjoloġikament bħala soċjetà, imma wkoll bħala knisja. Fejn qabel xi ħaġa li żgur smajtu bħali, il-Papa kien isemmi ħafna lin-Nanna Rosa, li kienet nanna tiegħu, kienet immigranta Taljana, kienet l-ewwel ġenerazzjoni, imma li l-Papa kull darba li tkellem fuq il-familja għalih in-nanna kienet ċentru importanti. U li qed ngħid hawnhekk huwa wkoll li fil-waqt li bla dubju ta' xejn irridu nimxu ma' żminijiet u mar-realtajiet u mal-bżonnijiet kollha finanzjarji li għandna, imma wkoll rridu noqgħdu attenti li ma ntilfux dan l-erf li hemm fil-familji tagħna. Xtaqt nurikom ftit fejn qegħdin. Fenomenu ieħor li anke aħna issa bħalissa qed nużaw huwa dak tat-teknoloġija li wkoll naħseb fl-opinjoni tiegħi qed jimpatta fuq il-familji tagħna. Tgħidu li x'qed tajt. Jiena kif ma tilkomx għandi 55 sena u meta kont tifel niftakar li biex ommi kienet ittini penitenza x'kienet tagħmel, ma nafx lilkom ħafna minnkom ukoll, kienet tgħid li ġesbont mur ġol kamra. Ġifieri l-alla nista' nara television, ma nafx, forsi l-iktar nista' kelli xi ktieb, u dik kienet il-penitenza tiegħi, la nista' mmur mużew ma nista' nagħmel xejn. Illum okej għandi żgħir għandu 21 sena, l-kbir miż-żewġ għandu 26. Imma sa ftit ta' żmien ilu meta kienu għadhom id-dar, l-ikbar kompliment jew l-ikbar premju li nista' nagħti lit-tfal tiegħi kien li nibgħathom ġol kamra. Għaliex? Għax għandhom il-kompjuter, għandhom daffarijiet kollha li, mela x'qed jiġri, mela il-mod ta' kif it-teknoloġija wkoll qiegħda taffettwa il-familji tagħna. Malta, familji fejn hemm nies bejn 16 u 74 sena, 9 minn kull 10, għandhom l-internet id-dar. U jintuża l-komunikazzjoni għall-emails imma jintuża wkoll għall-entertainment. Illum għadix laqas il-kunċett il-familja tara television flimkien. Min irid jara u ħafna drabi laqas it-television m'għadu jagħmel sens, min irid tkun fuq xi sit soċjali, min irid imur jara hekk, min irid jara hekk, u l-familja tisparpalja ruħha. Ġifieri l-impatt tat-teknoloġija fil-waqt li huwa xi ħaġa u għadon li allura nistgħu nużaw imma huwa wkoll mod ta' kif qiegħed jimpatta l-familji tagħna. X'taqt nagħmlilkom din li se nagħmel issa ħanaddi ftit ħsibijiet li mhumiex tiegħi huma ta' Father Paul Galea li forsi xogħol minnkom tafuh li huwa wkoll psikologu, li issa mill-mod iktar mill-istatistika rigward il-familja, dan huma xi ftit riflessjonijiet rigward
jisu l-mod ta' kif imxiet ukoll il-familja minn dak li kienu nafuha qabel. L-ewwel waħda hija li s-sess u l-imħabba mhux neċessarjament għadhom xi ħaġa li jmorru flimkien. Meta konna żgħar kien hemm diska li anke fi żmieni kienet antika, kien hemm diska li kienet kom tiftakruha Love and Marriage, I like a horse and carriage, kienu jgħidu, jiġifieri li l-imħabba u żwieġ huwa daqs żiemel bil-karettun miegħu daqs kemm morru flimkien. Illum jidher li anke ġifieri mhux neċessarjament l-attività sesswali neċessarjament implika li hemm bil-fors mħabba. Xi ħaġa oħra li jista' jkun osservaw hija in-nuqqas ta' commitment fl-imħabba. Ġifieri li inti qiegħed f'relazzjoni ma jfissirx li inti b'xi mod marbut ma' dak il-commitment. Forsi smajna wkoll bil-fenomenu ta' dak li jsejħu open relationships. Ġifieri li llum ikun hemm qbil bejn il-koppja li fil-waqt li l-koppja di flimkien anke forsi jgħixu flimkien anke forsi miż-żewġin, imma l-itnejn huma liberi li jfittxu modi ta' kif jistgħu jesprimu s-sesswalità tagħhom ma' persuni oħrajn. Fejn illum l-attività sesswali iktar milli hija qed hemmhekk għal prokreazzjoni, iktar hija mod ta' rekreazzjoni. Ma jfissirx l-attività sesswali u anke l-Knisja tgħallem li fiż-żwieġ hija neċessarjament biss għandha tkun dejjem miftuħa l-ħajja. Imma mhux qed hemmhekk neċessarjament biss biex ikun hemm it-tfal, imma wkoll għall-imħabba. Imma hawnhekk bejn il-koppja, ma hawnhekk qegħdin ngħidu xi differenti. Hawnhekk qed nitkellmu għal rikreazzjoni personali tal-persuna. Iż-żwieġ iktar milli xi ħaġa li inti timmira liha, xi ħaġa li tista' tagħżel xi kultant fil-ħajja tiegħek. U anke allura il-permanenza m'għadix daqshekk importanti. Qegħdin flimkien iż-żewġ ma jfissirx li huwa l dejjem u naħseb jiena bħali għextu żminijiet tad-divorzju u nirrispetta d-deċiżjoni li kull wieħed minnkom għamel. Imma naħseb li waħda mill-problemi l-kbar li dejjem iġib id-divorzju iktar milli huma is-sitwazzjonijiet partikolari fejn jiġi użat huwa aktar il-biża' tiegħi huwa aktar din it-tip ta' mentalità fejn inti żwieġ qiegħed tneħħilu qed tneħħi l-mentalità ta' permanenza. Bħal ħadd ieħor nara s-siti soċjali waħda mill-sayings li ġieli rajtu laqtitni kienet din. Żewġ persuni naqra anzjani adulti fl-età u jgħidu aħna meta l-affarijiet kienu jinkisrunna konna nsewwuhom, ma konniex narmuhom. U naħseb dik hija xi ħaġa li nibża li dik il-mentalità jista' jkun li anke qiegħda tinbidel fil-mod ta' kif naraw l-affarijiet. Is-sens ta' sagrifiċċju jidher ukoll inqas fil-relazzjonijiet tagħna fejn qabel kien hemm sens ta' sagrifiċċju llum iktar tajjeb li jkun hemm il-ferħ personali u l-fulfillment, imma qisu dawn saru priorità fuq is-sens ta' sagrifiċċju. Iż-żwieġ iktar sar kuntratt milli-sagrament. Ġifieri li jiena u inti għandna miftemin u jiena bl-account tiegħi u inti bl-account tiegħek. Mhux qed ngħid li ma nibżgħux għal xulxin ġifieri bla dubju jiena mhux qed nitkellem fuq każi ta' vjolenza domestika hawnhekk hemmhekk assolutament mhux aċċettabbli li persuna imma qed nitkellem li jisu nidħlu għaż-żwieġ b'tali mod li jisu għandna kuntratt daqskemm ħanixtru dar, l-istess ħanejxu flimkien, kulħadd bil-ħajja tiegħu. U allura jekk huwa kuntratt bħal kull kuntratt ieħor nistgħu nsibu il-mod ta' kif dan noħorġu minnu. U wkoll l-relazzjonijiet saru xi ħaġa privata. Aħna nafu wkoll li żwieġ il-familja mhix biss xi ħaġa u ħajtkellem fuq għall-Papa kif naru dal-waqt. Għall-Papa żwieġ mhux xi ħaġa ta' bejnietna, jiena u l-mara u żewġ tfal u forsi l-familji tagħhom, imma żwieġ għandu wkoll
sens għandu wkoll valur soċjali. Min jaf kemm darba ngħidu li l-familja hija s-soċjetà fiċ-ċokon tagħha għaliex. Mhux għax is-soċjetà hija familja, imma għax il-familja tagħti stabilità lis-soċjetà. U allura, sfortunatament qegħdin naraw sitwazzjoni fejn il-familja qiegħda ssir aktar xi ħaġa ta' bejnietna. Li qegħdin flimkien mhux bil-fors ifisser li ħanibqgħu flimkien. Kif għadt hemm din is-sens ta' kollox huwa temporali. Bħalissa qed inħossuna tajjeb flimkien, jista' jkun jiġi ħin fejn ma nħossniex tajjeb u ndabru rasna. Jisu hemm din il-fluidità. Minħabba anka ħafna arranġamenti ta' nies li diġà jgħixu flimkien, ta' ħafna koppji li qed jgħixu flimkien, allura jisu żwieġ ma għandu dik il-ħaġa li looking forward. Koppji xi ħaġa li l-impressjonat li kelli bżonn imur l-uffiċċju tal-passaporti li huwa wkoll nidijiet ta' żwieġ. U vera u waqt li qed nistenna bdejt nara nidijiet ta' żwieġ li huma pubbliċi ma kontx qed nara. U vera laqtitni dal-fatt li ħafna mill-koppji kellhom indirizz komuni qabel ma żewġu. Nerġa' ngħid, mhux qed ngħid li huwa ħażin tajjeb, imma qed ngħidha l-affarijiet ħallihom jekk forsi xi wħud minnkom isservu familji oħrajn, jew djar tagħhom jew tru ma nafx il-korsijiet ta' kana, jew modi differenti, irridu nirrealizzawhom dal-affarijiet. Ma ninsa qatt u dejjem uħobb nirrakkonta din xi ħaġa personali tiegħi imma. Meta kont qed nistudja social work l-aħħar post fejn għamilt mod prattiku kien kont mort Liverpool ma' gruppi ieħor naħdmu f'ġoddar ta' tfal. Kont għadni mrix miżewweġ u kien hawn da tfal ta' 13-il sena f'din id-dar u ġiet waħda minnhom fuqi qalt li isma' qalt li inti għandek tfal. Jiena dak li ħares li għat l-isma tila qasadni miżewweġ jien speċi kif ħarset lejja b'dal mod, tfal ta' 13 sena 30 sena ilu. Ħarset lejja hekk, għalt li x'għandu x'jaqsam li tkun miżewweġ u li jkollok it-tfal. Speċi, u naħseb li din ir-realtà li aħna wkoll qegħdin ngħixu fiha, ġifieri u naħseb li tajjeb li aħna nirrealizzawha din il-mentalità. Kif għad ħafna arranġamenti ta' kif jgħixu flimkien, jibqgħu jgħixu d-dar, ikollhom il-post, ma din hija l-mod ta' kif qed tinbedel il-familja llum. Tajjeb, mela dak tajna ftit background ta' x'inhi l-familja qed nippruvaw nitkellmu fuqha. L-ħsibijiet li ġejjin jiena ħadthom mod speċjali minn din littra tal-Papa. Il-kelma teknika ta' din littra hija eżortazzjoni apostolika post-sinodali, xi tfisser. Ġifieri fil-Knisja minn żmien għal ieħor jiltaqgħu l-isfijiet bażikament ħafna drabi tad-dinja kollha l-Vatikan, mhux biss, imma u jirriflettu fuq xi aspett partikolari. U minna li fl-2014 u 15 l-isfijiet kienu ltaqgħu u rreflettew fuq il-familja. Mbagħad jiġri wara li l-Papa jieħu l-konklużjonijiet ta' dak li jkunu qalu l-isfijiet, ikollu l-ħsibijiet tiegħu u joħroġ dokument. Hemm dokumenti li jgħidulhom enċikliċi, ġifieri huma it-tri li l-Papa jibgħat lill-Knisja Universali. Din l-ittra, dat-dokument li jismu huwa eżortazzjoni apostolika, ġifieri wara li l-Papa rax qalu l-isfijiet, huwa qiegħed iħeġġeġ lin-nies bi-ħsibijiet tiegħu. U din l-eżortazzjoni semmiha Amoris Laetitia li tfisser the joy of love. Ħafna drabi l-ismijiet ta' dawn id-dokumenti jkunu jittieħed mill-ewwel żewġ ismijiet, żewġ kelmiet jew tlieta bil-Latin ovvjament f'dal każ. U allura l-Papa qed jitkellem fuq il-familja. U x'qed jgħid? Qed jgħid li l-intenzjoni tiegħu għal din permezz din littra li huwa bagħat lill-Knisja kollha huwa li nieħdu nagħtu ħarsa ġdida lejn il-familja. U naħseb din hija xi ħaġa li ħafna nies
rigward il-Papa preżenti ħawdithom. Ħafna nies jippretendu li l-Papa għandu jkollu ċertu attitudni, fil-waqt li dan il-Papa bl-Ingliż jgħidu he thinks a lot outside the box. Ħafna drabi jgħid xi ħaġa dak li jkun jgħid isma' dana, u x'qed jgħid hawn qed jgħid isma' hemm bżonn li ma nibqgħux inħarsu lejn il-familja bil-mentalità li konna ħarsu qabel leha. Ma jfissirx li dak iż-żmien ma kienx forsi mentalità tajba. ċaġarit il-Papa, importanti li ma nħarsux lejn il-familja biss permezz ta' dottrina. U naħseb illum 11 sena wara li għadda il-referendum ta' divorzju, naħseb ikolli nevalwa ftit il-mod ta' kif forsi approachjajnija. Waħda mill-problemi kienet li forsi iktar milli forsi aħna minflok ressaqna argumenti li huma aktar ta' kompassjoni, ta' argumenti li huma aktar favur il-familja, jista' jkun li l-uniku enfisi li saret kienet fuq id-dottrina. U l-dottrina tgħidlek tista' tagħmel hekk, ma tistax tagħmel hekk, ma jfissirx li d-dottrina hija ħażina, imma li qed jgħid il-Papa għandna mmorru lil hemm id-dottrina. Qed jgħid li għandna nsiru kustodi ta' żbuħija tal-familja. Iktar milli nħarsu biss lejn il-problemi u biex inkunu fair, f'din l-ittra l-Papa ħares lejn problemi tal-familja, imma qed jgħid l-ewwel enfasi tagħna għandha tkun li aħna nħarsu il-familja u nieħdu ħsieb il-fraġilità tagħha. Il-familja kif tkellimna diġà għaddejja minn tibdil kbir. U allura il-Papa qed jgħid għandna bżonn naħarsu lejha bl fragilità tagħha mod ta' kompassjoni. Il-Papa jitkellem ħafna fuq il-kunċett ta' fragilità. F'dokumenti ieħor li kiteb lejn il-bidu tal-Papa tiegħu li jismu Evangelii Gaudium, ġifieri l-isbuħija, il-ferħ tal-Vanġelu, tkellem li l-Knisja qal m'għandix tkun xi klinik biex aħna jinnaf niċċekkjaw il-pressjoni jew biex niċċekkjaw it-sokkor, imma l-Knisja u xabbaħa ma' sptal li qiegħda fil-qalba ta' post fejn hemm il-gwerra. Għal-Knisja għandha tkun dak li bl-Ingliż jgħidulu field hospital. Ġifieri li l-Knisja għandha tkun fil-periferiji, għandha tagħti każ dak li huwa l-aktar urġenti. U jisu hawnhekk l-istess qed jagħmel il-Papa, qed jgħid isma' ejja nħarsu lejn il-feriti li għandha l-familji u ma nħarsux lejhom mod ta' ġudizzju. Forsi ħafna sfortunatament mill-weġġat li anke forsi niltaqgħu magħhom hija li meta resqu lejn il-Knisja jista' jkun iħossu li l-Knisja ġġudikathom. Ma jfissirx il-Knisja ma tibqax tajt dak li huwa veru, imma il-mod ta' kif il-Knisja tgħidu dak jista' jkun hemm bżonn tagħmlu mod iktar mimli kompassjoni. Tinsewx li l-Papa wkoll ftit ta' żmien ilu iddedika sena li hija s-sena tal-ħniena. Kemm il-sens ta' ħniena il-Papa ħares lejh. U lejl bidu ta' din l-ittra l-Papa tkellem ftit x'inhuma l-problemi issa aktar mhux l-iktar billi f'Malta bħalma minna aħna, tkellem x'inhuma l-problemi qisu fid-dinja universali li joqtu l-familja. Tkellem fuq il-migrazzjoni. Tkellem fuq dak li jgħidulu l-ideoloġija tal-ġeneru, xiġifieri. Jiġifieri dil-mentalità huwa raġel u mara mhux l-istess, mhux qegħdin ngħidu, ġifieri mhux qegħdin ngħidu li r-raġel huwa iktar superjuri għal mara jew l-mara superjuri għal raġel, imma dil-mentalità li tajt gender X. Ġifieri li l-mara u r-raġel m'għandhomx is-sesswalità propja tagħhom, imma tkun raġel u tkun mara huwa l-istess. Aħna nafu li mhux l-istess, żbuħija tal-mara hija x'hija mara, l-żbuħija tar-raġel hija għax huwa raġel. U l-tnejn flimkien, bħalma nsibu wkoll fil-Ġenesi, Alla qal raġel mara milhom u allura jħallu lil-omhom il-missierhom u jsiru ġisem wieħed. Imma l-Papa tgħid isma' din it-tip ta' mentalità li raġel u mara ma importax, li huma l-istess, hija mentalità li qiegħda tagħmel ħafna ħsara l-familja. Il-kultura diġà tkellimnija tal-provisional,
u hija bħalissa din flimkien u mbagħad jekk jinqala xi ħaġa naraw. Mentalità ta' kontra t-twelid. Mhux biss mentalità kontra t-twelid f'sens ta' abort, imma wkoll ċertu teknoloġiji tgħidu li teknoloġiji mhumiex invenzjonijiet li huma rigali minn Alla vera. Ix-xjenza hija rigal li Alla ta' l-bniedem. U imma b'naħa l-oħra, ma jfissirx li dak kollu li nistgħu nagħmlu għandna nagħmluh. Hawnhekk pereżempju il-Papa kien jitkellem fuq issue ta' pereżempju embryo testing. Li l-embryos jiġu mhux biss mejjuna fil-ġuf dik hija xi ħaġa tajba, imma li jiġu ttestjati biex jekk ikun hemm xi kundizzjoni jiġi konsidrat pereżempju l-abort. Hija kultura tal-mewt, mhux hekk. U li sfortunatament, ma nafx, ma jisu nħoss li anka pajjiżna qed tiġi diskussa b'mod li jisna qed niġġustifikaw din it-tip ta' teknoloġija. Il-problema ta' xogħol u ta' djar, pornografija u l-abbuż ta' tfal, inattenzjoni li persuni b'diżabilità, nuqqas ta' rispett lill-anzjani, legal dismantling of the family, din il-mod ta' kif il-familja anke legalment ma għadix titqis bħala unit imma l-familja saret iktar individwi għal rashom milli r-realtà ta' familja, u allura jista' jkun nuqqas ta' inċentivi li jingħataw lill-familja ma jingħataw biss lill-individwi. U anke ovvjament il-vjolenza domestika, speċjalment kontra n-nisa. Kif għattilkom jiena fl-esperjenza tax-xogħol tiegħi sfortunatament iltqajt u nassigurakom li hija xi ħaġa li hija kera ħafna u li għandna nagħmlu minn kollox biex din ma tibqax issir anke f'pajjiżna. Li sfortunatament anke qed wassal għall-imwiet. Xi ħaġa interessanti li jagħmel il-Papa f'din id-dokument ma jikkonċentrax biss fuq il-familja nukleari. X'jifri il-familja nukleari m'għandax taqsam xejn mal-bombi. Il-familja nukleari normalment jfissru dik il-familja li hija magħmula mill-om u l-missier u tfal. Il-Papa jgħid isma' okej, din ir-realtà. Imma mejja ma naħarsux biss lejn din it-tip ta' familja. Imma għandna nħarsu lejn il-familja bħala xi ħaġa estiża. Qed jgħid il-familja fir-realtà hija aktar minn hekk. Fir-realtà l-familja hija magħmula minn ġenerazzjonijiet differenti, ġa semmejtilkom l-ammirazzjoni li kellu għan-nanna tiegħu, mizzijiet u naħseb anke aħna għall-inqas fl-opinjoni tiegħi jiena fil-passat meta kont tifel kont ngħix ġo sqaq. Jiena proprja missiġġiewi għalkemm illum ngħix il-Mosta, konna ngħixu ġo sqaq u bażikament ġo dan l-isqaq il-familji kollha kienu familja waħda. Ġifieri allura kien hemm dan is-sens ta' wens, kien hemm dan is-sens ta' li trobbi anke tiegħi u ta' tfal oħra, kważi bil-kemm ma kienx issir minn nies kollha tal-isqaq iktar milli minn familja waħda. U il-Papa qed jgħid isma' dan huwa importanti. Importanti għaliex għax ukoll b'dawn l-interazzjonijiet meta tfal ikunu qegħdin jikbru, jitgħallmu kif se jġibu ruhom anke meta huma jikbru. Jenfasizza ħafna kif għad fuq ir-relazzjonijiet bejn il-ġenerazzjonijiet. Il-Papa jitkellem ħafna, speċjalment fit-troħra li kiteb enċiklika Laudato Si, li hija enċiklika li jitkellem ħafna fuq l-ambjent, imma mhux biss, jitkellem fuq il-bżonn tar-rispett bejn il-ġenerazzjonijiet. Jgħid din id-dinja f'dan il-kuntest f'dik l-ittra l-oħra, jgħid din id-dinja li aħna din ngħixu fiha, hija dinja li ngħatat lilna minn ta' qabilna u aħna rridu ntuha lil ħaddieħor. U allura biex dan jiġri, biex aħna narfu, biex aħna verament nibżal xi ħaġa, ma nafx hekk hux bħali, ma ġieli għamlu żmien kien ikun hawn riklam ta' arloġġ jiswa ħafna flus fit-toroq Maltin hekk. U dan jgħidlek isma' dan l-alloġġ tal-idejn, msa ngħid il-ditta x'inkella nagħmel insomma.
forsi ħafna minna inklusiv għasħana kapaċi nixtru imma anyway. Dan l-alloġġ sellifulek it-tifel tiegħek biex inti toħodlu ħsiebu. U l-Papa b'dan il-mod jitkellem fuq il-ġenerazzjonijiet li aħna rridu ir-rispett li għandu nuru lejn il-ġenituri tagħna huwa rispett fejn aħna narfu li l-ħajja tagħna ġiet mogħtija lilna minn għandhom. U li anka meta nikbru, meta jkollna tfal tagħna u anka llum nafu li qed ikollna nies li huma xjuħu l-ġenituri tagħhom għadhom ħajjin, xorta nibqgħu bir-rispett lejn il-ġenituri. U jgħid, the great gift of life is the first gift that we have received. U huma l-ġenituri tagħna li tawna din il-rigalu, allura għandna aħna nirrispettawh. Jitkellem ukoll li nerġa' ngħid il-familji tagħna mhumiex biss dawk li ġew minna bid-demm, imma jgħid li aħna bħala familja, u issa allura bħala familja nisranija, u allura wkoll nistgħu nitkellmu fuq il-parroċċa, bħala familja nisranija, rridu wkoll nagħtu każ u nħarsu lejn dawk li għandhom bżonn is-sapport tagħna. U l-Papa jissuġġerixxi nies li forsi għandna bżonn ikunu naqra iktar sensittivi lehom u ntunuhom sapport anke bħala parroċċa. Isemmi l-ommijiet li għadhom fit-teenage tagħhom. Isemmi l-tfal mingħajr ġenituri, isemmi ommijiet waħedhom li qed irabbu tfal, persuni b'diżabilità, persuni li għandhom bżonn iktar affezzjoni, persuni għandhom problemi ta' droga u alkohol. Dawk li huma mhux miżewġin, dawk li huma separati. Il-Papa qed jipprova hawnhekk jurina kemm il-familja għandha tkun miftuħa. Iġbi naħseb xi ħaġa li forsi wkoll jiena nibda ninduna biha u forsi tkun bħali li bil-ġen tal-ħajja il-familja ittendi li tingħalaq wisq fiha nnifisha. U niġu mid-dar, u l-mart tiġi mid-dar, u l-raġel jiġi mid-dar, u jisajru, mbagħad irdu naħsbu naraw, u dejjem aħna. Il-Papa qed jgħid isma' il-familja kif trida l-Knisja, kif jara Ġesu, hija familja li għandha tkun miftuħa u sensittiva għal dawn in-nies kollha. Ftakru x'qal fil-bidu, rridu nħarsu l-familja b'mod ta' kompassjoni. U allura rridu aħna wkoll naraw madwarna minn huma dawn in-nies u nsibu modi ta' kif aħna nieħdu ħsiebhom il dawn in-nies. Il-Papa jitkellem ukoll fuq l-edukazzjoni ta' tfal. Hemm kapitlu partikolari f'Amoris Laetitia fejn il-Papa jitkellem fuq l-edukazzjoni ta' tfal. Meta jitkellem fuq l-edukazzjoni ta' tfal, ma jillimitax ruħu biss għall-edukazzjoni akademika ta' suġġetti, laqas huwa jillimita ruħu biss għal formazzjoni reliġjuża, imma x'qed jgħid importanti informazzjoni etika, ta' kif wieħed irabbi l-valuri, ta' kif it-tfal jistgħu dawk il-valuri iżommuhom u jkabruhom meta jikbru, id-disciplina li anke tinkludi qed jgħid il-Papa xi kultant il-kastig, id-disciplina, imma wkoll l-edukazzjoni sesswali u anke li aħna nagħdulhom il-fidi. Ġifieri il-Papa meta jitkellem fuq l-edukazzjoni ta' tfal qed jitkellem mod holistiku. U din hija importanti ħafna. Ġifieri naħseb meta nirriflettu ftit min jaf kemm aħna kemm bħala ġenituri anke forsi meta kellna tfal, l-enfisi ħafna drabi jista' jkun li tkun wisq fuq dak li huwa materjali akademiku, u fl-istess ħin li tfal forsi maħniex daqshekk ċari magħhom meta ngħidulhom isma', irrispettaw il-ħaddieħor, li meta xi ħaġa li mixtieq m'għandekx toħodha, li meta inti jkun hemm ħaddieħor li għandu l-għajnuna għandek ittielu, forsi dawn it-tip ta' valuri li l-Papa jagħmel enfasi fuqhom, forsi mhux aħniex daqshekk ngħadduhom imma aktar jista' jkun li tfal tagħna qegħdin jgħaddulhom messaġġi ta' aktar li tkun ambizzjuż, li tkun individwalista, li taħseb fik innifsek. Il-Papa qed jgħid isma' din mhix edukazzjoni, imma l-edukazzjoni hija wkoll li aħna ngħaddulhom dawn il-valuri.
U l-Papa hawnhekk qed jitkellem ukoll f'dik il-kwotazzjoni li l-familji ma jistgħux ma jkunux postijiet ta' support u jipprovdu direzzjoni lit-tfal. Jiġifieri li sfortunatament l-ewwel rajna dik l-istatistika ta' kemm il-ġenituri jaħdmu, 99% tal-irġiel. Malta kont qed naqra dal-aħħar għandna l-inqas rata fl-Ewropa ta' nies li jieħdu parental leave. Fil-waqt li kif tafu wara li titwet tarbija, hemm l-option li l-om u l-missier flimkien minna li bħalissa qiegħda jistgħu jieħdu sa 5 snin leave biex jkunu ma' tfal. Malta wieħed mill-inqas postijiet li aħna qed nieħdu l-inqas huma l-irġiel. Għaliex? Minħabba l-istigma, again, l-raġel forsi m'hemmx m'għandniex din mentalità biżejjed li r-raġel ikun idar ma' tfal. U l-Papa qed jgħid le, id-dar għandha tkun l-ewwel priorità tal-ġenituri għandhom ikunu tfal. Għaliex? Għax id-dar trid tkun il-post fejn it-tfal jikbru u jingħataw din id-direzzjoni li għandhom bżonn. Only if we devote time to our children speaking on important things with simplicity and concern. Il-Papa jitkellem ħafna fuq dak li huma jsejħilhom il-proċessi. Il-Papa għandu din il-saying li jgħid ħafna drabi li iż-żmien huwa akbar mill-ispazju. Forsi tinstema naqra jekk imma risu li jkun qed jgħid il-Papa huwa dan li jemmel li xi ħaġa biex verament tikber kif għandha tikber għandha tingħata żmien tagħha. Li xi ħaġa għandha inħalluha timmatura qabel ma aħna nagħmlu xi ħaġa, mela qed jgħid isma' iktar milli xi ħaġa nagħmluha dak il-ħin, ejja nħallu proċess, ejja nħallu dan il-proċess biex jikber. Imma l-Papa minna l-oħra huwa realistiku wkoll. Jgħid isma' li aħna nedukaw l-tfal tagħna fil-valuri, fis-suġġetti akademiċi, fl-edukazzjoni sessuali, fil-fidi, ma jfissirx li t-tfal tagħna għandna ndejquhom. U meta qrajt din, ftakart ħafna f'waħda mill-Littri ta' San Pawl, nefka minn darba smajnija, meta jgħid isma' ġenituri ddejqux lil uljiedkom, għax dawna qegħdin jikbru fil-waqt li jgħid il-ġenituri biex jirrispettaw l-tfal biex jirrispettaw il-ġenituri tagħhom. Jitkellmu wkoll fuq din il-bżonn li l-tfal ma anke l-Papa ma ndejquhomx. Qed jgħid l-ossessjoni mhix edukazzjoni. Ma nistgħux nikkontrollaw kull sitwazzjoni ta' tfal. U jiena naħseb fl-esperjenza tiegħi ħafna drabi naħseb dan huwa wieħed mill-akbar uġġijat li jkollhom il-ġenituri li tinduna li t-tfal tiegħek qegħdin jagħmlu xi ħaġa li forsi ħajweġġaw biha. Imma li fl-aħħar mill-aħħar tajt isma' ma nistax, dinja ħajtu issa, irrid nirrispetta l-għażliet li qegħdin jagħmlu fil-waqt li jiena nissapportjah, imma u l-Papa dan li qed jgħid, ejja tfal ma ndejquhomx, ejja ntuhom dak li għandhom bżonn. Imma ntuhom mod ta' mimli-mħabba biex huma jikbru f'dak li huwa ħelsien. Li tkun ħieles ma jfissirx li tagħmel li trid. Meta nitkellmu aħna nies ħielsa jfisser li aħna nies li aħna kapaċi narfu t-tajjeb mill-ħażin. Imma nażlu li nagħmlu t-tajjeb, dak huwa l-veru ħelsien, mhux li jiena nagħmel irrid. Meta l-famuża saying ta' Sant Wistin ħobb l-Alla u għamel li trid, hija eżattament dik. Li għax jiena nħobb l-Alla ħanagħmel li rrid. Għax dak kollu li ħanagħmel jien huwa imma huwa espressjoni tal-mħabba tiegħi lejn Alla. U l-Papa qed jgħid l-istess ħaġa. Il-Papa jitkellem ukoll dik li hija l-ispiritwalità tal-familja. U meta jitkellem fuq l-ispiritwalità tal-familja, il-Papa ma jitkellimx biss fuq il-bżonn li l-familja titlob flimkien ukoll. Imma l-ispiritwalità hija hawnhekk qed jgħidilha dawk l-elf affarijiet żgħar li jsiru fil-familja. U meta jiena xtaqt nagħmel dan ir-ritratt ma għamiltux biss għax hemm familja qed titlob. Imma l-ispiritwalità tal-familja li hija hemmhekk tidher ukoll fil-preparazzjoni tal-ikel.
Li ħafna drabi aħna naħsbu li aħna familja mhux biss vera l-familja li titlob flimkien importanti. Imma ħafna mill-ġesti ta' kuljum li aħna nieħdu ħsieb xulxin, li aħna ma nafx jiena nistaqsu għal xulxin. Il-bieraħ kif għandi iż-żer jiena ma tantx huwa xi wieħed affettiv da fis-sens. Imma speċjalment mija jekk u biex hekk għandu 20 sena. U l-bieraħ kien ħireġ u jgħat ximkien għalli love you pa, u tant daqqas rid nemmen li għalili, laqqasatlu xejn. Reġa ġie għalli love you pa, għalli dartejn għatlek biex ngħidlu love you too, għatlu love you too għalbi, jawk. Imma xirrit ngħid, imma dawn huma l-momenti li mbagħad wara hekk vera il-mara t-tela ġaralu, t-tela waqaċ xi stilla minn ximkien ma rajnijiex, imma dawn huma l-momenti li jagħmlu l-ispiritualità tal-familja. Il-rizbuħija tal-familja, qiegħda merit li qed il-Papa, l-ispiritualità tal-familja hija spiritualità fejn hemm l-għaqda fil-familja. U dawn l-affarijiet żgħar huma l-affarijiet li jaqdu lill-familja flimkien. Il-Papa jgħid ukoll li l-familja għandha tieħu ħsieb il-xulxin fil-ħniena. Jgħid shepherding in mercy, shepherding l-immaġini tar-rajja tajjeb. Il-Papa qed jgħid għandna nkunu rajja tajbin għal xulxin fil-familja tagħna. Ir-rajj huwa dak li anke meta il-naġe u l-ħarufa tmur f'post fejn mhux suppost ma ċejtu iva, kif nafu għand id-99 l-oħra, imma jmur għalija wkoll. U l-ħniena ma jfissirx biss li aħna naħfru, imma ħniena hija li meta aħna nilqgħu l xi ħadd fi ħdanna. Kull wieħed u waħda minna rridu nħarsu lejn xulxin mod li aħna nagħtu l-marka tal-ħajja lil xulxin. L-aħħar slide li xtaqt nitkellem magħkom fuq hija li jitkellem ukoll fuq kif għandna namministraw, kif għandna nservu il-familji fil-Knisja. Jiġifieri da li qed jgħid il-Papa hawnhekk issa ma jgħodx biss għall-familja per se, imma jgħod ukoll pereżempju għas-saċerdoti u nies oħra li qegħdin li jagħtu servizz il-familja. Jgħid li aħna msejħin biex nisimgħu biex nakkumpanjaw, nisimgħu u nbirku l-familji. Qed jgħid dawk li huma l-ministri tal-familja mhumiex biss qegħdin hemmhekk biex il-familja jgħidula x'għandha x'tagħmel, imma biex jimxu magħhom. Dal-Papa għandu għal-qalbu ħafna dan is-simbolu li nimxu pass pass nakkumpanjaw in-nies. Mela mhux biss hija lighthouse li qiegħda f'post wieħed biex turi d-dawl minn post fiss, imma aħna għandna nkunu nies li permezz ta' torġ żgħira nimxu man-nies pass pass ħalli nimxu magħhom. Li l-familja għandna ngħidulhom il-Knisja qiegħda magħkom, il-mulej huwa qrib tagħkom, aħna rridu ngħinukom. U qed jgħid li dan il-Papa għandna nagħmluh b'ċertu diskrezzjoni. Jiġifieri li għandna nirrispettaw il-privatezzi tal-familja, għandna nkunu sensittivi għal bżonnijiet tal-familji, u probabbilment hawnhekk huwa l-kapaċità li aħna nindunaw li kull familja għandha bżonnijiet differenti minn oħrajn. Imma li fl-istess ħin aħna nieħdu ħsieb dawn il-laqda bejn it-tfal, ġenituri u nanniet. Dak huwa ħsieb naqra tiegħi ta' jisu ftit ħsibijiet, ovvjament. Nħeġġiġkom taqrawha, teżisti wkoll bil-Malti, dan id-dokument, imma huma ftit forsi ħsibijiet li jistgħu jgħinuna, ma nafx, nixtieq li forsi għandkom xi ħsibijiet intkom ukoll jew affarijiet laqtukom jew tħossu li ma jagħmlux sens, ma nafx taħsbu. Kien ħin użat tajjeb għall-inqas, b'dan ir-riħ u f'dan il-maltemp għattu tiltaqgħu tinqalgħu mid-dar. Okej. X'hekk x'taħsbu li jisu l-ħsieb tal-Papa fuq il-familji taqblu miegħu, l-ħsieb tal-Papa meta jitkellem fuq il-kompassjoni, kif nistgħu nkunu aktar aħna nies li nuru kompassjoni l-familji tagħna? Kemm hu fil-familja faċli li taqbiżlek? U kemm tuħu for granted nies li inti qiegħed magħhom il-ġurnata kollha.
Okay, xtaqt li forsi qabel ntemmu ngħidu flimkien ukoll it-talba li tinsab fl-aħħar ta' din l-enċiklika. Kull dokument li jikteb il-Papa jħobb jispiċċaħ b'talba. U din hija t-talba li hu kiteb fl-aħħar tal-enċiklika, fl-aħħar ta' dell-eżortazzjoni Amoris Laetitia. U għad forsi tkun ideja tajba li għamtu bil-Malti apposta biex ikun nistgħu flimkien u nitolbuha flimkien. Nistgħu ngħidu flimkien Ġesu, Marija u Giuseppi, fikom nikkontemplaw il-ġibien tal-imħabba vera u lejkom induru b'fiduċja. U familja mqazza ta' Nazaret, għamel li anki l-familji tagħna jkunu mkejjen ta' komunjoni u ċenakli ta' talb, skejjel autentiċi tal-Evanġelu u knejjes ċknejkna tad-dar. U familja mqazza ta' Nazaret, nitolbuk la qatt tiżjed fil-familji tagħna ma nġarbu vjolenza, elu u firda. Kull min kien miġruħ u skandalizzat ħajsib minnu fih faraġġ u fejqan. U familja mqazza ta' Nazaret għamel li l-kol kemm aħna għarfu karattru qaddis u bla mittiefes il-familja tal-ġmil tagħha fil-pjan ta' Alla. Ġesu, Marija u Giuseppi issimgħu u ilqgħu it-talb tagħna. Amen. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom.